Jiena nemmen illi huwa dritt fundamentali tal-bniedem li jkollu servizz ta' saħħa b'xejn. Kenneth Spiteri għandu 42 sena, trabba u għex ta' Sliema, iggradwa bħala dentist mill-Università ta' Malta. Fis-sena 2000 iżewweġ lil Lucien u llum għandhom żewġ subien. Għal-Kenneth Spiteri il-familja hija l-pedament tas-soċjetà u x-xewqa tiegħu li tejjeb il-ħajja tal-familja Maltin permezz ta' l-attività politika tiegħu. Kien iġej minn familja ta' tobba u speċjalisti u fost it-tlet aħwa hemm u dentist uħuh li huwa speċjalista fl-Ingilterra. Minn xkunitu Kenneth kien miġbut lejn nannuh it-tabib Joseph Mikallef illi kien speċjalista ta' tuberkulożi. Bħala passatemm kienet għandu l-qalbu l-sport għall-ixjemmelli l-attività fiżika hija essenzjali għas-saħħa. Id-disċiplina sportiva tagħti inċentivi differenti liż-żgħażagħ u żommhom il-bogħod mill-perikli. L-isport favorit tiegħu huwa l-fencing, li fih arċiva bosta unuri fosthom Maestro di Scherma mill-Akkademja ta' Napli fl-Italja. Bħala segretarju ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Fencing ta' Malta ħasem f'bosta kungressi internazzjonali fejn għamel ħafna kuntatti ma' maestri oħra li enuħ biex jiżviluppa dan l-sport fil-gżejjer Maltin. Kenneth, inti lek fuq minn 20 sena bħala dentist, kif iddeċidejt li titħol dik il-professjoni? Jiena kelli n-nannu tiegħi kien tabib, kien speċjalista ta' tuberkulożi. U meta kont żgħir kont nammirah jittriti għall-pazjenti, allura dejjem kien hemm dik il-ġibda. Għandi l-buż nannu tiegħi wkoll kien tabib. Allora naħseb illi minn ġenerazzjoni għall-oħra automatikament. Apparti minn hekk meta kont student fis-sixth form għamilt xi sentej naħdem ġo bank u ma tantx oġbitni xogħol ta' uffiċċju u allura iktar u iktar iddeċidejt nagħżel il-professjoni medika. U apparti li inti dentist ukoll inti fencing master. Huwa sport, fencing huma tantx sport daqshekk popolari mal-Maltin. Kif iddeċidejt li tibda fencing, x'ħajrek għal dan l-isport? Il-fencing għal minn ma jafx huwa l-isport ta' xwabel. Ix-xwabel minn dejjem attirawni, anke meta kont żgħir kont tara t-television, tara Zorro affarijiet hekk. U deċidejt nitgħallem l-isport. Kelli opportunità nitlaq għalija fejn iltqajt ma' maestri hemmhekk li bil-mod il-mod introduċuni l-teorija tax-xabla u mbagħad komplejt tlajt l-Italja sakemm fl-aħħar għamilt l-eżamijiet l-Akademja ta' Napli u l-ħaqt bħala maestro di skerma. U l-fencing ukoll ġibdek lej xi ħadd vera importanti għalik. Bil-fatt iltqajt mal-mara tiegħi waqt li kont qed nitgħallem u nipprattika l-fencing u komplejna nistudjaw flimkien. U tlajna diversi drabi l-Italja biex nipprattikaw l-sport u ħadni għal inizjattiva li għamilna flimkien. Apparti minn hekk, Kenneth, inti qatt ma kont involut qabel fil-politika, kif iddeċidejt li toħroġ l-ewwel darba għall-elezzjoni? Fil-fatt jiena ħriġt l-ewwel darba l-elezzjoni li għaddiet. Sitt snin ilu ili, issa ili fil-politika. Però minn dejjem kont ninvolvi ruħi f'assoċjazzjonijiet. Meta kont għadni student dentistrija, kont il-president tal-assoċjazzjoni tal-studenti dentisti. U mbagħad meta lħaqt kont il-viċi president u mbagħad il-president tal-assoċjazzjoni tad-dentisti ta' Malta. Kont ukoll editur ta' ġurnal mediku. Meta tinvolvi ruħek f'daw l-assoċjazzjonijiet, awtomatikament tibda tiltaqa' ma' ċertu leġiżlazzjonijiet. Fosthom meta kont il-President tal-Assoċjazzjoni tad-Dentisti konna tinfasslu l-liġi tal-Healthcare Professions Act. U dik kienet l-ewwel ġibda lejn il-leġiżlazzjoni u il-politika. Apparti minn hekk, bħala dentist aħna niltaqgħu ħafna ma' ħafna nies u bħala dentist aħna nservu n-nies. Il-politika wkoll tkun qed tisservi n-nies.
Allora jiena nħoss li l-politika hija estensjoni tal-professjoni tiegħi. Ma sibtix diffiċli, għax jiena ta' kuljum niltaqa' mal-ilmenti tan-nies. Allora meta titħol fil-politika dik hija l-istess ħaġa. U jiena inħobb kemm jista' jkun jekk inkun ta' għajnuna tan-nies inħobb nara kif ħanagħmel biex nagħti s-servizzi tiegħi u fil-politika l-istess ħaġa. Inti toħroġ fit-tielet u tnaxxi d-distrett. X'tara differenza peress li huma naqra l-bott minn xurxin? Jiena ħanikkontestaw t-tielet u t-tnaxil distrett għax huma żewġ distretti fejn ili nipprattika l-professjoni tiegħi. Jiena peress li 20 sena nagħmilha man-nies f'daw id-distretti nifhem u naf sew il-problemi individwali li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum. Ovvjament bħala distretti huma differenti. U hemm problemi li affettwaw dak il-żona. Pereżempju hawnhekk in-Naxxar u San Pawl il-Baħar għandna l-problema tal-mata. Waqt fi Marsa Skala u Żejt huma hemm problema tal-power station. Ġifi dawn huma problemi individwali li jaffettwaw dik il-distrett partikolari. Però l-iktar ħaġa li naħseb li jagħtu każ in-nies mhux dawn il-problemi li avolja jaffettwawhom imma mhumiex il-problemi li jaraw ta' kuljum. Naħseb l-iktar problemi li jaraw illum in-nies. U ma l-fatt li l-paga tagħhom ma jservix, nara l-pensjonanti jibadu ħafna biex il-pensjoni tagħhom jisservi sal-aħħar tax-xahar. Naħseb dawn huma l-veri problemi. Min-nies saru jkollhom qata' meta jirċievu kontijiet tad-dawl u l-ilma, speċjalment saru jqishom qishom multi. Saret anke l-fatt li jiena ma tinżur id-djar ħaġa li vera laqtitni. Kienet il-fatt li n-nis saru jibżaw jixħelu l-bozzot fid-djar tagħhom. Ħafna nis qed jgħixu fid-dlam litteralment fid-daw li tagħti setta t-televixin. Dik impressjonatni ħafna. U sibta żewġ lokalitajiet, jiġifieri m'hemmx differenza. Il-poplu in ġenerali qed ibati. Meta tkellimna fuq it-telefon jiena u int għedlek inti minn xiex l-iktar li tibżet li dik iċ-ċajta ħelwa. Li tibżam il-posta, għaliex. Kif qed ngħid, il-posta illum il-ġurnata m'għadekx tirċievi affarijiet sbieħ. Fi żmieni 20 sena ilu konna nirċievu xi Valentine card, illum kollox emails jiġifieri dawk l-affarijiet ftit li xejn. Il-posta llum sfortunatament iġib biss kontijiet u affarijiet illi ma tantx tieħu pjaġir bihom. Kenneth huwa magħruf ħafna fiż-żejtun imħabba il-social kontakt li għandu mar-residenti u allura ovvja bil-fors issir ta' fużiet mill-viċin anki kelli ċans nistied mal-programm tiegħi problemi tal-qalb fejn hemmhekk direttament seta' u iwassal il-messaġġ tiegħu il-ruħ u l-qalb soċjali li għandu għal bżonnijiet tal-residenti. U naħseb jiena fih rajt il-sinċerità tiegħu il-dentist u anki il-kuraġġ li għandu li ma jiddejjax jitkellem fuq ċertu problemi li forsi ma jqgħux taħt il-qasam mediku, però dak li hu soċjali jien rajt fih il-belonging tiegħu favur ir-residenti. Inġibed lejn il-Partit Laburista permezz tal-kuntatt ma' pazjenti li magħhom kien jaqsam id-diffikultajiet u l-weġġa' tal-ħajja li sfortunatament l-amministrazzjoni ċentrali injoratu ma kienx iddihom widen. Ġġalet toħroġ il-politika. Għalli Antwan, għalli taf li jena nħuħsib żewġ clinics, għalli u ddejjaqt nisma ħafna nies jgħidu li bċertu problemi li għandhom tal-familja personali f'ħafna każijiet, għalli u ideja dejjem marbuta ma nista' nagħmel xi. Għalli u din qed tweġġani. Kien itħass illi ma setax jibqa' barra mix-xena politika u ddeċida li jagħti l-kontribut tiegħu għall-ġid ta' dawn in-nies u kkontesta l-elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba fl-2008. Fuq it-tnaxil distrett. Kont naqra sorpriż għaliex meta bniedem joħroġ għall-politika mhux bħal meta ħareġ għall-kumitat. Meta toħroġ għall-politika tpoġġi l-ħajja tiegħek f'ambjent iktar pubbliku. Kulħadd isir jafek, kulħadd irid isir tista' tgħid servili ta' kulħadd. Allura ma baqgħax il-ħajja privata tiegħu ma baqgħax il-ħajja privata tiegħu. Biex titħol commitment bħal dak trid tkun sibta sew u titkun tkellimt sew mal-mara, tpoġġi ħafna on the line biex toħroġ għall-politika. Il-kontribut tiegħu għalkemm żgħir kien ta' siwi kbir u dan saħħaħlu l-tema li jibqa' attiv fehdan il-Partit Laburista. Kien jieħu interess ħafna f'dak li jgħidulu r-residenti tal-Mellija. Infatti wara li kien
jagħmel id-door to door. Spiss kien iċempilli u jikkuntattjani biex iressaqli x'inti li kienu ovvjament jgħidulu r-residenti fil-door to door li kien jagħmel matul il-kampanja elettorali tal-elezzjoni ta' 2008. Kien itħareġ fuq 12 distrett li jiena koordinatur distrettwali tiegħu u ħaddimna ħafna flimkien u klikkjajna ħafna flimkien. Għaliex? Għax fl-opinjoni tiegħi kien it kapaċi jkun bliedem pjaċevoli, normali, imma above all else. Bliedem li għandu spazju għal kulħadd, ma jħares l-isfel lejn ħadd. Fl-erba' snin li għaddew fil-fatt baqa' attiv billi okkupa karigi politiċi fosthom chairperson tal-Partit Laburista ta' 12 il-distrett u bħala uffiċjal politiku għal-lokal tan-naxxar. Nemmen li mill-elezzjoni l-oħra li law kienet barra li sar jifhem ħafna iktar fil-politika, sar iktar bliedem tal-poplu. Minn dejjem kien it-tip ta' persuna li ma jħobx ikun bl-Ingliż jgħidu armchair critic. Jekk hemm xi ħaġa li trid tinbidel jidħol f'kumitat u jipprova jbidlu, jekk hemm xi ħaġa li jħoss li mhix qed taħdem sewwa jipprova jirranġaw minn flok jistenna li ħadd ieħor jagħmel xi ħaġa. U naħseb fil-politika baqa' dejjem l-istess, baqa' true to his values. Kellit fehm ukoll li ma tistax twassal messaġġ jekk ma tintaqax man-nies u barra tintaqa' man-nies tmur tħabtilhom il-bib u tisma' l-problemi tagħhom. Huwa bniedem ħabrik, huwa bniedem li dejjem ħadem u dejjem xtaq l-aħjar għall-professjoni tagħna u naħseb li għandu futur u prospetti tajbin ħafna. Fl-elezzjoni ġenerali li jmiss, Kenneth Spiteri se jikkontesta wkoll it-tielet distrett elettorali. Kenneth daħal sew fl-ispirtu tal-lokal tat-tielet distrett li x'jemmen li n-nies tan-nofsinhar ta' Malta jixriqlhom kwalità ta' ħajja aħjar. Kenneth, x'inhu huma l-affarijiet li dejquk fil-politika? Naħseb l-iktar ħaġa li dejjaqni fil-politika huwa meta issib ħafna burokrazija meta tiġi biex tipprova tgħin il-kostitwenti tiegħek. Hemm xi ħaġa dak li jissejjaħ bonizmu illi naħseb li f'Malta tiġi prattikata ta' spiss. U x'inhu dal-bonizmu? Jħodlok 100 u jitik 5 lura u jippretendi li tgħidlu grazzi. Di narawha ta' spiss speċjalment fis-saħħa. Jiena ma jistax nifhem waqt ma nista' naċċetta illi jdowmu ċertu waiting lists fej soluzzjonijiet ikun hemm. Għalfej għandek talli dak li jkun ibati meta jiridu mbagħad jsibu soluzzjoni. Per eżempju, il-waiting list li kien hemm għal katarretti l-operazzjoni tal-INA. Għalfej għandek iżżomm waiting list ta' 4-5 snin fej issa hemm 6 xhur ilu, 7 xhur ilu sabu s-soluzzjoni tal-problema fej issa ħajbdew jagħmlu daw l-operazzjonijiet fil-privat. Għaliex ħallowhom ibatu daw in-nies? Daw l-affarijiet dejquni. L-isfidi politiċi tal-lum huma ferm differenti milli kellhom il-gvernijiet qabel. Pereżempju, il-qasam tas-saħħa. Kif jista' jippjana l-gvern biex il-qasam tas-saħħa jiqba' b'xejn? L-ewwel nett, jiena nemmen illi huwa dritt fundamentali tal-bniedem li jkollu servizz ta' saħħa b'xejn. Qatt ma nistgħu naċċettaw illi bniedem ma jisirulux xi intervent mediku li jkollu bżonn meħabba noqas ta' fondi. Allura bħala prinċipju bażiku dak huwa xi ħaġa li l-gvern preżenti u anki gvern laburista qed jipprometti li jżomm bħala saħħa b'xejn għal kulħadd. Issa l-problema huwa li saħħa b'xejn ovvjament xi ħadd irid iħallas għaliha. Issa l-problema ta' dal gvern preżenti huwa li ma kellux value for money. Għamilna sptar ġdid li swiet miljuni ta' euro u għanna l-problemi li qed naraw illum. X'ifisser? Ifisser li kien hemm ma kienx hemm pjanar serju. Meta naraw illi sptar bħal dik li wara sentej biss li infetħed diġà qed naraw problemi li qed naraw illum fosthom il-waiting lists, fosthom il-problemi ta' nuqqas ta' mediċini, xi ħaġa x'imkien sejjer ħażin. Però l-flus intefqu. Jiġifieri jiena nemmen illi bi pjanar serju ħafna mill-problemi li qed naraw illum jistgħu jiġu solvuti. Hemm ħafna dberbi ta' flus f'konsulenzi, f'proġetti illi ftit li xejn jagħmlu sens u s-saħħa jrid jiġi bħala priorità. Ġifieri jekk innaqsu l-ispejjeż li qed isiru f'proġetti li mhumiex ta' sekta importanza, flus għas-saħħa dejjem insibu u jiena ċert
اللي صح عندها تبقى بلا بريوريتا وبلا بلاسترو على الجفرنيت في الجاييني. البارتي ترابوريستا هارج سنسيلة تبروبوستي دوار برسوني باحتجيات سبيتيالي لكن وكل سي سبيتشاو في كونتروفرسيا بوليتيكا. Kellu għalfejn jieħu l-aġenda politika meta l-proposti u mantizi biex itejbu l-livell tal-għajxin? Jiena bħala ġenitur, jiena naħdem għall-uliedi biex ikollhom ħajja aħjar minn dak li kelli jien u li forsi għandilhom il-ġurnata. Fl-istess ħaġa li jiena nara illi dawk il-ġenituri li għandhom xi tfal b'xi problema ta' diżabilità, jiena nieħu pjaċir ħafna meta nara li l-Partit Laburista joħroġ policies fej aħna niggarantixxu illi daw it-tfal ikollhom futur aħjar, speċjalment jekk meta jiġu neqsin il-ġenituri tagħhom. Huwa ħaġa sabiħa illi dawk il-ġenituri jkollhom moħħhom mistrieħ illi t-tfal tagħhom il-gvern ħajjieħu ħsiebhom u mhux se jitfawhom ġo xihom mal-anzjani, però ħajżommuhom fl-istess komunità fej huma kienu jgħixu u kemm jista' jkun intuhom id-dinjità li jistħoq ilhom. Jiena ħadd piċir ukoll nisma' l-Dr. Joseph Muscat jitkellem fuq it-trust funds. X'inhu huma daw it-trust funds? Dawn it-trust funds huma flus li ġenituri jistgħu jħallu għat-tfal tagħhom, speċjalment meta jkollhom xi bżonnijiet speċjali, ikun hemm garanzija li dawk il-flus li jħallu warajhom verament jintefqu għall-bżonnijiet tat-tfal tagħhom. Din hija xi ħaġa li għalija hija importanti ħafna għax iserraħ moħħ dak il-ġenitur li għamel tant ma tfal tiegħu li fl-aħħar mill-aħħar jaċċerta ruħu li meta ma jkunux qegħdin hemm il-gvern jista' jieħu ħsieb daw it-tfal u l-flus li jkunu ħadmu għalihom jistgħu jiġu użati għal bżonnijiet partikolari ta' dawk l-individwi.